Insellem lis-samija kollha ta' Radju Marija kif ukoll lil dawk li qegħdin issegwuna minn fuq il-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex. Ser inxandru xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Għawdex il-Quddiesa tal-lum it-Tnejn it-30 ta' Marzu. Nofru din il-Quddiesa għal benefatturi ħajjinu mejtin ta' dan is-santwarju, għal bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu, għal morda u għas-semmija kollha ta' Radju Marija. Iċ-ċelebrant tal-Quddiesa tal-lejla huwa Dun Dominik Sultana. Kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jina marriġ jizda joġobni li ħerġalura mitri ħazina u jibda Atuni widen u ersu leha Isimo lehni u tihdurru Patnamel makum li jibqal dejjem Dini meħabti skont il-wedin Tiswahi l-firi min għajr l-emin Ifidi mejtħa bla frott fi smin Nejxu il-kelma għax f'gid bassarraf Jek min dewemija min għajr twemmin Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U lilek ukoll. U t-leżis jew fl-istess Spiritu ta' Ġesu ninaqdu kull wieħed waħda minna mill-post fejn qiegħed jisma' dil-Quddiesa ejjew ninaqdu f'talba waħda ejjew irresqu din it-talba il-Missierna tas-sema li dejjem jismana. Ejjew nitħejjew tajjeb għal dan il-misteru li qegħdin niċċelebraw billi nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u taħfer u tfarraġ il-kulħadd. Mulej ħnina. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb, imma li jindem u jgħix, Kristu ħnina. Int li dejjem toffri lek innifsek lil missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla bil-grazzja tiegħek li ma bħala, aħna nistanew b'kull barka. Għatina li warbu li moddi tagħna u ninbidlu fi bnedmin ġodda ħalli tħejjew tajjeb għas-saltna glorjuża tas-sema. Bibinek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Daniel. F'dak iż-żmien kien hemm raġel joqgħod Babilonja jismu Jojakim. Dan kien miżżewweġ mara jisimha Susanna, bint Hilkija, mara sabiħa ħafna u tibża mill-mulej. Il-ġenituri tagħha kienu nies sewwa
u lil bintom rabbewha skont il-liġi ta' Mosè. Jojakim kien raġel għani ħafna u kellu ġnien kbir mad-dar tiegħu. Il-lut kienu jiġu għandu għax kien l-aktar wieħed miġjub fosthom. F'dik is-sena intażlu imħalfin 2 mill-anzjani tal-poplu. Kien għalihom li qal il-mulej il-ħażen ħareġ minn Babilonja mill-anzjani li kienu mħalfin li suppost kienu jmexxu lill-poplu. Dawn kienu imorru għand Jojakim u kull min kien ikollu xi kwistjoni kien jiġi għandhom għall-ġustizzja. Meta f'nofsinhar in-nies kienu jitilqu, Susanna kienet toħroġ tippassiġġa fil-ġnien ta' żewġha. Iż-żewġ anzjani kienu kuljum jarawha ħierġa u tippassiġġa u ġiethom kilba għalija. Kienu t-tnejn ta' qalbhom imħassra li dawru għajnejhom in-naħa l-oħra biex la jħarsu lejn is-sema u lanqas jiftakru fil-ħaq u fis-sewwa. Għadu mela jistennew waqt tajjeb. Ġara li darba Susanna daħlet bħas-soltu ma' żewġ ġbejbiet biss. Kienet isħana u wiex taqgħed toqgħod tinħasel fil-ġnien. Ħadd ma kien hemm hemmhekk ħlief iż-żewġ tixjuħ jassula bil-moħħbi. Susanna qalet li ġbejbiet, morru ġibuli iż-żejt u l-fwieħa u sakru l-bieb tal-ġnien warajkom biex inkun nista' ninħasel. Kif iż-żewġ bejbiet ħarġu, iż-żewġ tixjuħ qamu u ġrew għal ħdejn Susanna u qalula, ara, il-bibien tal-ġnien magħluqa ma hawn ħadd jarana, aħna mxen għalik, ejdilna iva u oqgħod għalina. Jekk tgħid le niġdu kontrik u ngħidu li kien hemm żagħżugħ miegħek u li kien għalhekk li bagħat l-ġbejbiet il-barra. Susanna tniedet tnejjida minn qalba u qalet, ninsab magħfusa minn kull imkien. Jekk nagħmel dan hemm il-mewt għalija, jekk ma nagħmilx hekk ma neħliex minn taħt idejkom, imma jkun aħjar għalija ma nagħmilx dan u naqa' taħt idejkom milli nidneb quddiem il-mulej. Imbagħad Susanna għajtet għajta kbira u ż-żewġ tixjuħ għajtu iżjed minnha u wieħed minnhom mal jiġri jiftaħ il-bieb tal-ġnien. Meta n-nies tad-dar semgħu rajjat fil-ġnien, daħlu bġirja waħda mill-bieb tal-ġenb biex jaraw Susanna x'inqalala. Imma kif ix-xjuħ qalu li rridu jgħidu il-qaddejja nstamtu għax qatt ma kien instama jingħad kliem bħal dan fuq Susanna. L-għada meta n-nies ġew għand żewġa Jojakim, marru ż-żewġ tixjuħ mimlijin għal Susanna b'fehmiet ħżiena biex jikkundannawha għall-mewt u qalu quddiem kulħadd. Ibatu għal Susanna bint Ħilkija mart Jojakim u batu għalija u ġieti u l-ġenituri tagħha, bulieda u qrabata kollha magħha. Niesa u daw kollha li rawha qabdu jibku. Iż-żewġ tixjuħ ħarġu fin-nofs u qiegħdu idejhom fuq rashha. Susanna tibki bdiet tħares lejn is-sema għax kellha tama sħiħa fil-mulej. Iż-żewġ tixjuħ qalu, waqt li konna mexxin weħidna fil-ġnien, din il-mara daħlet ma' żewġ bejbiet, għalqet il-bieb tal-ġnien u bagħtet l-ġbejbiet il-barra. Imbagħad wieħed żagħżugħ li kien moħħbi resaq lejja u qgħad magħha. Aħna mir-rokna tal-ġnien fejn konna, meta rajna dan id-dnub, morna bġirja għal ħdejhom. Rajnihom flimkien, imma li żagħżugħ ma stajniex inżommuh għax kien b'saħħtu aktar minna u għalhekk fetaħ il-bieb u ħarab. Badna lil din il-mara u staqsejnija min kien dak iż-żagħżugħ, iżda ma rriditx tgħidilna, aħna xhieda ta' dan kollu. Il-ġemma tan-nies semnithom għax kienu 2 mill-anzjani tal-poplu u mħalfin u kkundannaw lil Susanna għall-mewt. Imbagħad Susanna bajta kbira qalet, Alla ta' dejjem, int li tara kull ma hu moħħbi, li tkun taf b'kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li dawn taw xhieda falsa kontra tiegħi, ara, issa ser immut u minn dak kollu li fil-ħażen tagħhom qalgħu fuqi jiena m'għamilt xejn. U Alla sama it-talba tagħha. Huma u sejrin bija għall-mewt, Alla qajjem l-Ispiritu Qaddiż ta' daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Daniel. U dan qabad jgħajjat u jgħid, jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru jħarsu lejh. Dan x'diskorsu tiegħek qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal, nies ta' Iżrael, daqshekk intom boloħ tikkundannaw waħda minn ulied Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tfittxu li tarfu is-sewwa.
Erġgħu lura fejn isir il-ħaq, għax dawn taw xhieda falsa kontrija. Minnu fih kulħadd reġa' lura u l-anzjani qalu lil Daniel, ejja oqgħod fl-ofsa u għejdilna li għandek tgħid, la darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Daniel qalilhom, ifirduhom u beduhom minn xulxin, ħalli narbilhom jien, u firduhom minn xulxin. Daniel sejjaħ wieħed minnhom u qallu, int li xjaħt fih żunitek, sa fl-aħħar dnubietek tal-imoddi laħquk, dawk id-dnubiet li għamilt meta kont taqta' sentenzi inġusti, meta kont tikkundanna nies blaħtija u teħles lil ħatja, meta il-mulej qal toqtolx lil minu blaħtija u lil bniedem sewwa. Issa għid ftit jekk tassew rajta, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien. U qallu taħt siġra tad-deru. U qallu Daniel sewwa, b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess, għax l-anġlu ta' Alla diġà għandu l-ordni mingħand Alla biex jiġi jaqsmek minn nofsok. Imbagħad lil dan warbu u ordla li jġibulu lil ieħor u qallu ja nisel il-Kananin u mhux mill-Lut, il-ġmiel għamiek u l-passjoni ħassritlek qalbek, hekk kontu ġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael u huma kienu jibżgħu minnkom u joqogħdu għalikom, iżda waħda minn l-Ġuda ma qadietx għal ħżunietkom, għejdli mela, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien. U hu wieġeb taħt siġra tal-ballut u qallu Daniel sewwa, inti wkoll b'din il-gidba tiegħek ġbidt il-ħsara fuq rasek stess. Hemm l-anġlu ta' Alla diġà qiegħed jistenna biex xapla fidu biex iħanxrek minn nofsok, ħalli bekk jaqridkom it-tnejn. Imbagħad il-ġemma kollha għajtet bleħen wieħed u birku lill-Alla li jisalva lil min jittama fih. U l-kol daru għaż-żewġ tixjuħ għax bi kliephom stess ikkundannaw lilhom infushom bix-xhieda falsa li taw u għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' magħhom ridu jagħmlu lil ħadd ieħor u hekk imxew fuq il-liġi ta' Mosè u qatluhom. Dakinhar demm l-innoċenti kien salvat. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni, hemmu irejjaqni. Ngħidu ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqal jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax bil-ħsara għax inti miegħi u l-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwensuni ngħidu ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli ngħidu ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Mija iva jimxu it-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ngħidu ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Jien ma nitaxxaqx b'mewt il-midneb jgħid il-mulej imma bir-reġa' lura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu tela lejn l-għolja taż-żebbuġ. Imma l-għada qabel is-sebħ reġa' mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdeħ u qgħad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet f'adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu, Mgħallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnalna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Inti imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh, ħalli jkollhom fuq ix jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art
u beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Billi dawk baqgħu jistaqsuh qam dritt u qalilhom: Min fostkom u bla dnub jitfala hu l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħuh jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor, ibda mixjuh. U Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Qam dritt u qalilha: Dawk fejnhom mara, ħadd minnhom ma jkundannak? Ħadd Sinjur qaltlu. Qalilha Ġesu: Mela anqas jien ma nikkundannak. Mur u millum il-qudiem tidnibx iżjed. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Hekk f'din il-mixja tar-Randan issa li qegħdin noqorbu anke lejn il-ġimgħa mqazza, niltaqgħu ma' Ġesu u ma' dan il-qari li għandi kemm qrajna li t-tnejn kemm l-ewwel qari ta' Sużanna kif ukoll il-qari tal-Vanġelu jurina nies li qegħdin jikkundannaw lill-oħrajn. L-ewwel waħda kienet ibbażata fuq kidba għax huma rridu jagħmlu dnub ma' Sużanna u ma ħallithomx, però l-giddieb omru qasir. U fil-Vanġelu għandna grupp ta' nies li qegħdin jikkundannaw persuna. Qegħdin ipoġġu liġi magħmula mill-bnedmin il-fuq aktar minn persuna. Li tħaġġar li xi ħadd kienet liġi magħmula mill-bniedem, ivvintaw huma. Il-ħajja tal-persuna ma tiddependix mill-liġi imma hi proprjetà ta' Alla. Però x'kienet il-problema tagħhom? Il-problema tagħhom kienu li bħal bħanan kienu qed jitgħallmu xi ħaġa u jagħmluha mingħajr ma tinżel f'qalbhom. U Ġesu għenhom billi jikbru fl-empatija ma' din il-persuna. Fakkarhom li huma wkoll huma midimba. U x'inqalilhom minnu bla dnub jitfala l-ewwel ġebla, il-Vanġelu qalilna jibda mixjuh kollha telqu. U ħadd ma baqa' hemmhekk. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina l-grazzja llum aħna li bħalissa qegħdin ngħixu ħafna qrib xulxin taħt l-istess saqaf. Rridu noqogħdu kważi mal-istess persuna jew persuni 24 siegħa kuljum. Ħafna qegħdin jaħdmu mid-dar. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina l-grazzja li meta nkunu nitkellmu ma' xi ħadd nippruvaw nidħlu ftit aktar fiż-żarbun tiegħu. Mill-banda l-oħra mbagħad minn forsi hu marid jew vulnerabbli ma jippretendix iżejjed minn ħadd ieħor. Għax dik tista' tkun salib ukoll. Hemm bżonn wieħed mill-qaddisin jgħidilna li sa niftakar ngħidilkom x'ismu, wieħed mill-qaddisin jgħidilna lill-morda irridu nieħdu ħsiebhom u nħajmuhom San Benedetto fir-regola. Jgħidilna l-morda ħu ħsiebhom u ħajjimhom. Però mbagħad lill-marid jgħidlu titkessaħx. Lill-marid jgħidlu tippretendix iżejjed u għandu jkollu rispett ukoll lejn min qed jieħu ħsiebu. Għalhekk hemm nitolbu l-mulej jgħinna u jagħtina l-bilanċ biex nidħlu aktar f'empatija ma' xulxin. Kemm dak li qed jagħti kura kif ukoll dak li qed jirċevija, b'mod speċjali f'dawn iż-żmien partikolari. U l-istess fis-soċjetà. Ma jfissirx li jekk isir ħażin u jekk il-ħażen isir pubbliku għandna nagħlqu għajnejna u nagħlqu ħalqna, ma jfissirx hekk għax hemm bżonn ukoll is-sens ta' ġustizzja soċjali, però fl-istess ħin il-persuna
għandha tibqa' tiġi trattata b'dinjità. Għalhekk jew nitolbu l-mulej jenna nimmaturaw aktar bħala bnedmin u bħala nsara billi jenna nikbru fl-empatija mal-oħrajn, billi l-ġudizzju aħħari inħalluh f'idejn il-mulej u mhux inkunu waħda li ġudikaw imma li dejjem isir proċess ġust. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew issa risqu t-talb tagħna il-missierna tas-sema li dejjem jismana. Ispirati mill-Vanġelu tal-lum u mill-qari, nitolbuk Missier ħanina tina l-grazzja li qabel nagħtu ġudizzju nkunu konxi tagħna infusna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejju nkomplu nitolbu għal dak kollha li qed ibatu minħabba ċirkustanza partikolari li ninsabu fija. Għal dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsiebhom għal morda, għat-tobba, għan-nurses u għal dawk li jridu jieħdu ċerta deċiżjonijiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jew nitolbu għalina l-koll għal dawk kollha li għandna madwarna. Nitolbuk Missier ħanina tina l-grazzja biex naraw fl-oħrajn lilek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina nitolbuk mulej li aħna niċċelebraw il-misteri Quddiesa tiegħek, nofrulek bil-ferħ ir-ruħ tagħna, innatfu imnatfa bit-takkis ta' ġisimna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nizzuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irraddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija jifdek salvana u l-qawmin glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru il-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Quddies, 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 Quddies. mulej Alla tal-eżerċiti, tal-eżerċiti, ismew tal-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirrajħ ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jent u salvatur tad-dinja, għax bis-salib il-mewt u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Karmen u Parnis, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li huwa għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midrub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, inti tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ħaruf talla. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
aziza min jigizlek dak ix-xew kienu l-ħafna dnubi tiegħek Ġesu tajjeb ħafer u ħel. Ejjew issa nagħmlu bitqarbina tax-xewqa. Jien nagħmilha fisimkom li qegħdin tisemgħuna mid-djar tagħkom. Ejjew inkomplu nixtenqu għal dan Ġesu li ma' Ġesu qiegħed dejjem fina. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nixtaqx nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jinnemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek mulej imlewna bil-barka u l-qawwa. Għamel li bihom neħilsu dejjem il-ġibdiet ħżiena tagħna u nimxu wara Kristu kif nersqu lejk bil-ħeffa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. U issa ndawru l-ħarsa tagħna lejn Omna Marija billi nitolbu huwa tkompli tieqaf magħna f'dan il-mument li fih qegħdin ngħixu. Ejjew nitolbuha bit-talba li talbitna minn din il-kappella. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Quddiesa Marija Ummalla, iklopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Quddiesa Marija Ummalla, iklopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Quddiesa Marija Ummalla, iklopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. O Madonna taħadmu qalb ħelwa ta' Marija jitlob lil Ġesu għalina nitolbu kolna mbikkija il-biki tiegħek taħnina juridu nuri kbar li jġibu fil-qalb tiegħek dnubitna b'tanti mirar. O Madonna taħdmu qalb ħelwa ta' Marija jitlob lil Ġesu
bikki